Kienaw Daihatsu, 07, Bulender, Fiat Punto u Luke Vivo. Kollox beda dal-għodu. Fit-tlieta ta' filgħodu qomt, frisk fit-tlieta u kwart mid-dar, kif frisk mid-dar xammejt riħa ta' ħruq. Smajt jisom ġiġ bombi tal-festa u ċempelt il-mara kienet xogħol. Għettila Ostia Madonna, għettila fej San Bastian, għettila domada bil-festa. Jien għettila jisparaw il-bombi. Għal-play, għal-sejjer, insomma, qomt s-soltu kienet, għattila taħt il-bypass tal-Emri, għalli ċemplu li l-polizija, għalli ġon kartu s-soltu għalli għajja naqra, għalli ħarqu l-karozzi. ħarqu l-karozzi jien, għalli ħarqu l-karozzi. Għatlu t-biex li ċarġa dal-għodu, għatlu għodu, dal-għodu, għatlu għodu, għatlu nufsaħ il-għodu, għalli jien l-ispettor għalli għalli għatlu nejdak għalli t-sarrieta għalli għalli salassa. Wisna qasemmint, jien, ċempelt, kif qata għarġa ċempelt, għalli għawnek mill-qassi taħar ormi. Ja, għalli għawnek mill-qassi taħar ormi, mela veru. L-ewwel ma għamilt inżil tarġaj, kont ma ħadra b'inżil tawnek biex nara. L-aħħar mill-aħħar il-bini tan-nies ġrabu x-xaħsara għax il-karozzi immorru jiġu. Rajt il-bini tan-nies m'għandu l-ebda ħsara, m'għand miss jattejja. Qed il-bini tan-nies għall-inqas. M'għand miss ma l-ħsara li saret tiegħek. Qed mhix problema. Jew qed mhix problema. Għajt sejja l-għasa. Nkellem l-ispettur u ġejna hawnhekk fuq il-post ma tista' tagħmel xejn